ċaġrat li kemmi kbira, kont laqal ta' 20, iż-żewġ mort waħda armla, ħelwa volja ta' 50. Din l-imbirka kella tifla, u ġmil bħala ma rajtux, ħadet grazzja ma' missieri, wara ftit ma' żewġitux. Bek missieri f'din il-biċċa jiġi ħadni, binti l-mara saret binti għaj mama, u la binti mart missieri saret ommi, għax fettilla li tiżżewweġ lill-papa. Biex inkomplu din il-ftira, ġiet welit li baby boy, kont għamiltlu festa kbira u fettilli nsemmi Roy. Dan il-boy li kelli jiena, ġieħu l-mara tal-papa, jiġi mela tziju tiegħi, tiskantawx b'dir-rarita. Billi ibni wkoll bin marti, uħu l-mara tal-papa, oħtu ommi għax mart missieri, nista' nsejħilha mama. Sabiex tkunu tistgħu tifhmu din l-affari, irrid moħħdok jaħdem sewwa jagħmel sforz, għax dal-mara ta' missieri tiġi ommi, omma mela tiġi nanti ta' bil-fors. U la nanti hija marti, dina biċċa ta' interess, billi jiena huwa żewġa, jiena nannu tiegħi stess.